L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijewna fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa aħna u nselmu lill-Missier u r-Rajtana Monsignor Arċisqof Emeritu Giuseppe Mercia. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena l'aqma tiegħi għalhekk nitlob il-anġel ħadd-isir jistolbu. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Missier, inti rid li l-qaddej tiegħek l-Arċisqof Giuseppe ikummoni bid-dinjità ta' Isqof fost is-suċċessuri tal-Apostli fis-saċerdozju. Għamel issa wkoll jingħaqad magħhom fix-xirka tagħhom għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Sidi l-mulej tan il-sien ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn dillajjin b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjim li l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt tari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu initfuli l-ħiti. Ma ħbejx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawaċ. Għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet. Jien naf li ma jkollix minix nistri. Dak li nagħmel jagħmel ġustizzja miegħi. Jinsab fil-qrib. Min se jeħodha miegħi? Ħanoqogħdu għal-ħaq fl-imkien. Min hu kontrija? Ħajjersaq lejja. Ara, Sidi l-mulej jgħinni. Min se jagħtini it-tort? Il-kelma tal-mulej.
Is-salm responsorari ngħidu o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqa' it-tmaqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal ħuti u li tommi ma jarfunix. Għax il-ħeġġa għal darek fnitni. It-tajjir ta' min jajjarni lilek waqqa fuqi. Ngħidu flimkien? It-tajjir qasamli qalbi u fnini. Fittixt min jadirni u ma sibt il-ħadd. U min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu. Sqewni l-ħall meta kont bilaċ. Ngħidu flimkien? Nfaħħar l-isem tal-Alla blana. Inkabru bana tarat il-ħajr. Ekk jaraw l-imsejknin u jifirħu u tagħmlu il-qalb intom li tfittxu lill-Alla għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imsajrin tiegħu. Ngħidu flimkien? Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Għax aħna l-Ġesu l-mulej qegħdin inxandru u mhux lilna nfusna, aħna maħniex ħlief għaddejja tagħkom minħabba f'Ġesu Kristu. Dan Alla li qal ħajjiddiddaw l-midlam dak hu li jidda fi qlubna biex jagħtina id-dawl tal-għarfien tal-glorja ta' Alla li tiddi f'wiċċ Kristu. Dan it-teżor qiegħed għandna f'ġarar tal-fuħħar. Ħalli bekk jidher sew li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu mafusin, iżda maħniex matnin. Imħasbin, iżda m'għandniex qalbna maqtuwa. Ippersegwitati, iżda maħniex abbandunati. Mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu, biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna qatt li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu, biex il-ħajja ta' Ġesu wkoll tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuq hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt, aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lil mulej Ġesu lilna wkoll għati qajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Islim għalik, Sultan tagħna, inti biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u qalilhom: Xi tridu tatuni u jien nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi d-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom: Morru l-belt tant it-tali u għejdulu: Għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli jagħmlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qgħad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isowdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih: Jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: Dak li jmittidu u jbill il-ħobż fi plat wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun mogħti f'idej l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: Jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: Int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Morru l-belt għand it-tali u għajdulu: Għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Dan il-kliem mill-Vanġelu ta' San Mattew jintroduċina illum l-4 ta' Tniebri għal dawn it-3 ijiem speċjali li nibdew minn għada fil-għaxija u li fihom infakru is-sija ta' Ġesu. Is-sija tal-arrest, it-tortura, il-passjoni tiegħu, il-mewt tiegħu u li wasluna l-ferħ tal-għajt il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Din is-sija meta l-mulej jitolla biex jiġbed lid-dinja lejn il-qalb ħanina tiegħu. U nistgħu ngħidu li il-mewt li hija passaġġ, li hija pasħa għajt ta' kull raj spiritwali hija wkoll sija ta' tbatija, is-sija li minna jgħaddi mill-mewt, mill-ġudizzju għal ħajja. Is-sija li fiha ir-raj jiltaqa' mar-raj ta' dejjem, Ġesu Kristu, li jgħanqu miegħu u jgħidlu: idħol fil-għena ta' sidek, għaddej, fidil u għaqli. Aħna ġejna hawnhekk qabel xejn illum
biex inġeddu l-fidi tagħna fil-qawmien mill-imwiet, fil-maħfra ta' dnubiet, fix-xirka tal-qaddisin. U qegħdin noffru s-sagrifiċċju ta' Ġesu stess għal-ħuna u missierna l-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċieqa, suffraġġju, imma wkoll b'ringrazzjament. Il-kelma ta' Alla llum hija dik tal-ġurnata. U l-profeta Iżajija li jinqara f'dawn il-ġranet tal-ġimgħa mqazza jitkellem fuq għaddej. Għaddej li huwa totalment disponibbli għar-rieda ta' Alla u li lest jagħti ħajtu. Anke f'mumenti diffiċli ħafna. Anke meta huwa affaċċat mit-teddid u l-persekuzzjoni. Għax il-fiduċja tiegħu hija fil-mulej. Imma dan il-kuraġġ tal-qaddej ta' Alla jiġi mill-ubbidjenza tiegħu. Sidi l-mulej fetaħli widinti u jien ma webbisċ rasi. Il-mulej fetaħ il-widna tal-qalb u l-widna tar-ruħ ta' Giuseppe Merċieqa u jitrabba fil-gżira għażiża ta' Għawdex. U jieħu il-fidi minn ommu u minn missieru, mill-parroċċa ta' San George Martri, ir-Rabat Għawdex, mis-seminarju, minn ħutu s-saċerdoti u anke l-kapranika ġewwa l-Belt ta' Ruma. Giuseppe Merċieqa qatt ma webbes rasu quddiem il-kelma u r-rieda tal-mulej. Mhux għax ma kienx persuna determinata, jew sod fil-kelma tiegħu, imma quddiem Alla kien ta' doċilità eżemplari. Sidi l-mulej fetaħli widinti u jien ma webbisċ rasi. L-ewwel talima li nieħdu mir-raj u mis-sirtana li ħallina imma li għadu magħna fix-xirka tal-qaddisin hija din id-disponibilità li aħna fl-istorja ta' ħajjitna fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja jkunu xi jkunu narfu il-kelma tal-mulej. U bl-aqal tiegħu jgħidilna tippretendux li dejjem is-sajf għalkemm dix-xita ftit rajna minna dis-sena, imma f'kull ħajja, anke kull ħajja ta' nazzjon, ikun hemm is-sajf, ikun hemm ir-rebbija, ikun hemm ukoll il-ħarifa u xi ftit xitwa wkoll. U kien raj għal kull staġun. Dak li jingħad fuq Sir Thomas More joqgħod tajjeb ħafna wkoll għal Monsignor Merċieqa. A man for all seasons. Li baqa' bniedem ta' umiltà, ta' ħlewwa, ta' fidi u ta' kuraġġ kemm fix-xitwa u kemm fir-rebbija. U li jekk tagħna eżempju li l-aħħar kelma hija l-kelma tar-raġuni, tal-ftehim, tad-dialogu. Huwa lezzjoni li nożu u li ningrazzjaw il-mulej. Aħna wkoll u aħna nitalmu minnu. Iridu nifhmu li din hija lezzjoni li qed jagħtina il-mulej permezz ta' Monsignor Merċieqa. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbisċ rasi.
ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Kien bniedem li wera kuraġġ kbir meta kellu bżonn juri kuraġġ kbir quddiem l-avversità, quddiem il-vjolenza, quddiem il-persekuzzjoni. Sidi l-Mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaġġ. Imma ma ninsew qatt ukoll il-ferħ u tbissima fuq wiċċu meta f'dan il-konkatedral laqa lil San Ġwan Pawl it-Tieni fi żjara tiegħu fl-ewwel żjara tiegħu fl-1990. Ix-xitwa kienet għaddiet. U Mejju tal-1990 kien dik ir-rebbija ħelwa li tat nifs lill-Knisja li reġgħet sabet il-libertà li għandha bżonn. U jiena nsellimlek Aziz Monsinjur Merċieqa tal-li inti kont difensur tal-libertà mingħajr qatt ma ċedejt għat-tentazzjoni tal-vjolenza jew tat-tixwix. Insellimlek tal-li inti kont missier ta' kulħadd mingħajr eċċezzjoni. U aħna jiena wieħed minn dawk it-326 saċerdot li inti ordinajt għall-ordni sagri nibqgħu niftakru fil-paternità spiritwali li dejjem u rejt magħna anke meta kellek bżonn tgħaddilna xi kelma jibsa. Forsi xi espressjoni għawċija li mhux dejjem nifhmu mal-ewwel, u mbagħad terġa' tispjegajilna paċenzja kbira. U dejjem tispiċċa b'dik l-espressjoni u l-Madonna tgħinek. U anke San Giuseppe. Kellu devozzjoni speċjali nistgħu naħsbu li hija naturali lejn San Giuseppe, ma San Giuseppe fuq Ġesu uża din il-paternità spiritwali li kienet ta' għoża, ta' kura. U aħna nirringrazzjaw il-Mulej tal-li fl-Arċisqof Giuseppe tana dan l-eżempju sabiħ ta' paternità spiritwali. Għalhekk inħossu li tlifna missier aħna illum. Il-missier naturali nożżuh u meta nitilfuh nibkuh, illum ukoll nibku it-telfa tal-missier spiritwali tagħna. Jiena nixtieq nirringrazzja lilek, Aziza, President tar-Repubblika, nixtieq nirringrazzja lill-Onorevoli Prim Ministru, rappreżentat mill-Ministru Evarist Bartolo, tal-kooperazzjoni sħiħa tal-preżenza tagħkom. Nirringrazzja lill-Speaker, lill-Ġudikatura, lill-membri tal-Parlament tagħna. Nixtieq imma li nirringrazzja lill-familja ta' Bone, lil Joyce, lil Kate u anke lil Georgie Driver. Dawn huma nies mingħajr ma ninsa lil Ċalibu Tiġiġ li qara l-ewwel lezzjoni. Dawn huma nies li lil Monsignor Merċieqa urewh lealtà kbira. Insellem ukoll il-membri tal-familja tiegħu li ġew minn Għawdex u lill-Aziz Isqof Mario li appreżenta lil din id-djoċesi li tatna dan ir-rigal għaliex Giuseppe Merċieqa huwa ġawra u glorja tal-gżira għażiża ta' Għawdex. U aħna mingħajr ma jistoqilna gawdejna mill-erf, mill-laqal, mit-tjubija ta' dan ir-raġel kbir. Emmint u għalhekk tkellimt. Kull kelma li nissel Monsignor Merċieqa
kienet ġejja minn fidi qawwija fil-mulej. Kienet imnisla wkoll minn tama li aħna ngħaddu mid-dlam għad-dawl u li aħna msejħin għall-glorja biex il-grazzja li hija l-ħniena li hija l-imħabba ta' Alla tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Emmint u għalhekk tkellimt. U jekk f'ġismu kellu jġorr il-mewt ta' Ġesu ta' bniedem dajjef li kien, imma offra ħajtu biex ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Ma kienx oratur straordinarju, imma l-kelma tiegħu kienet essenzjali. Li tikkomunika l-fidi lill-qalb ta' dak li jkun. Imma fuq kollox dak li kien jattirak lejn Ġesu fih kienet l-imħabba tiegħu għal kulħadd, mod speċjali il-morda u l-batuti. Dan huwa patrimonju li ħallina Monsignor Merċieqa u li aħna nosu li tiegħu nirringrazzjaw il-mulej u nwedu lil dan l-ażiż missier tagħna li ħallina li nitalmu minnu li fil-qalb tagħna ikun hemm spazju u post għal kulħadd biex inkunu tassew il-koll aħwa fi Kristu. Għatihom ulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-slim. L-aħweżis imdawlin u msaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu jew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għal-Knisja kollha imxerda mad-dinja biex tkompli twassal dejjem u kull imkien is-sejħa tiegħek biex ninaqdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbu. Għall-ordnijiet kollha tal-Knisja biex fehma waħda u b'qalb waħda bejniethom ikomplu fid-dinja l-ħidma tal-Apostli għafdata lilhom minn ibnek Ġesu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mixxija tal-ġnus biex bis-seta għafdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għal ġustizzja u slim fost il-popli kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-morda u għal-kull min għaddej minn żminijiet jibsa biex jaqdu id-batija tagħhom ma' dik ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwijin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u ż-żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u msara tajbin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll li nġbarna biex nitolbu għal-qaddej tiegħek
l-Arċisqof Giuseppi li jinsejjaħtlu minn din id-dinja minn din il-ħajja għal ħajja ta' dejjem u biex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art inħejju ruħna sewwa għal ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina. U saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek għal qaddej tiegħek l-Arċisqof Giuseppi biex kif lilu f'din id-dinja ollejtu għad-dinjità ta' isqof, hekk ukoll taqdu max-xirka tal-qaddisin tiegħek fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr. Bis-seta tiegħek nitwieldu, bir-rida tiegħek ngħixu. Għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura fit-trab mnejn issawwarna. U meta joġob lilek nissieħbu fil-qawmien glorjuż ta' ibnek li bil-mewt tiegħu fdina. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u nkantaw bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokontana nitolbuk għaddisom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, radlek il-ħaj, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħaj, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimplew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamil nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalejk. Ilqa bit-tjieba u it-talb u x-xewqat ta' din il-familja ritta tinġabar madwarek. Qadir mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ftakar fil-qaddej tiegħek l-Arċisqof Giuseppe li llum oġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kifu bil-mamudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal ħajja meta Kristu iqajjem lil mejtejn fil-ġisem mill-art u jbiddel il-ġisem imsejken tagħna fil-ġisem glorjuż tiegħu. Ħen għal ħutna mejtejn u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nittaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm int tixxotta kull dema minn għajnejna. Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex li tiġri iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn ġunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, inti ħtart b'ambaxxatur ta' Kristu fuq l-art lill-Arċisqof Giuseppi. Natfu minn kull teba taħtija bil-qawwa ta' sagrifiċċju li offrejnilek u qiegħdu fis-sema ma' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. I would like to thank the diplomatic corps, the ecumenical friends who have honored us with their presence. We do appreciate your great show of solidarity. Thank you so much. Nixtieq ukoll nirringrazzja lill-Imam li onorana bil-preżenza tiegħu. U nirringrazzja wkoll lil Abuna Bulos tal-Ortodossi Kotti. And I would like to thank you, Canon Simon, for your presence here today. The Most Reverend Charles Scicluna, Archbishop of Malta. The Holy Father was saddened to learn of the death of the Most Reverend Joseph Mercia, Archbishop Emeritus of Malta. He sends condolences to you and to the clergy, men and women, religious and lay faithful of the Archdiocese as you gather to celebrate the funeral rites. His Holiness offers prayers for the eternal rest of Archbishop Mercia and gives thanks to God for his long and devoted priestly service in the Church. To the family and friends of the late Archbishop and to all who mourned his passing, the Holy Father willingly imparts his apostolic blessing as a pledge of peace and consolation in the Lord. Cardinal Pietro Parolin, Secretary of State. Telegram tal-eminentissimo Kardinal Prospero Grek. Eccellenza, nixtieq nfisser lilek, lid-djoċesi u lill-familja Merċieqa il-kondoljanzi għat-telfa tal-Arċisqof Merċieqa, bniedem li dejjem irrispettajt u ammirajt. Inżommu fit-talb tiegħi. Kardinal Prospero Grek. Ħuti eżis, ħuna l-Arċisqof Giuseppi fil-mammudija tiegħu sar iben adottiv ta' Alla u bosta drabi bħala saċerdot iċċelebra l-Ewkaristija u ħasem fil-mejda tal-mulej. Issa mar jistrieħ fis-sliem ta' Kristu. Ejjew mela nirrikmandawh lill-Alla il-missier twajjeb u ħanin tagħna biex iqegħdu fil-mejda tal-ulied u jagħtih il-wirt tal-ġid etern imwiet fl-imkien mal-qaddisin. Nitolbu lill-mulej għalina wkoll biex aħna li issa nibku u nolfqu ikollna xort immorru ma' dan ħuna biex niltaqgħu ma' Kristu meta Ġesu li hu l-ħajja tagħna jidher fil-glorja tiegħu. Int li qajjimt lil-Lażru mit-taħsir tal-qabar, għati mulej il-maħfra u l-mistrieħ lil-qaddej tiegħek. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem jiddililu. Jistrieħ fis-sliem. Daħħal mulej fid-dawl tal-amara tiegħek ta' dejjem lil-qaddej tiegħek. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem sliem.
nitolbu. Lilek mulej nirrikmandaw ir-ruħ tal-qaddej tiegħek l-Arċisqof Giuseppi biex issa li miet għad-dinja tagħtih li jgħix għalik. Fit-tiebu l-ħina kbira tiegħek aħfirlu id-dnubiet kollha li għamel ta' bniedem dajjef li kien. Bi Kristu sina. Ħajwasluk l-anġli fis-sema. Ħajlqgħuk hemmhekk il-martri u jdaħluk fil-belt qaddisa ta' Ġerusalem. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħ fis-sliem. Tazza
Pater.